It-tlieta filgħaxija waqt il-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari qabel komplet id-diskussjoni dwar il-vot ta' sfiduċja tkellem id-deputat Franco De Bono. Intervent mhux tas-soltu mill-bankijiet tal-Gvern b'reazzjoni għat-tweġibiet ta' Ministru għad-domandi tal-Oppożizzjoni. Kien id-deputat Laburista Anthony Agius De Celis li saqsa lill-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech kemm jammonta id-dejn finanzjarju tal-korporazzjonijiet governattivi. Tonio Fenech kien assenti mill-Parlament minkejja li kien ikkonfermat li ma kienx imsiefer. Minflok wieġeb il-Ministru Karl Mifsud Bonnici. Ninsab informat li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ma jistax jagħti l-informazzjoni mitluba. Karl Mifsud Bonnici qal li numru ta' korporazzjonijiet tal-Gvern m'għandhomx l-accounts maħduma. F'mistoqsija supplementari il-Web Laburista Joe Mizzi qal li ma jistax jifhem kif mingħajr l-għajnuna tal-NSO il-Gvern ma jistax jgħid kemm għandhom dejn il-Water Services Corporation u l-MEPA fost l-oħrajn. Ma jidhirlekx li fl-interess tal-pajjiż u tan-nazzjon illi għandek tagħti din l-informazzjoni il għaliex wara kollox il-poplu li taħallas għalih u jgħidilna wkoll min se jerfa' responsabilità ta' dan id-dejn. Karl Mifsud Bonnici insista li ma jistax jagħti dan it-tarif. Il-Ministru biex ikun f'pożizzjoni li jagħti risposta sħiħa jrid bil-fors jistenna sakemm dawn il-kontijiet ta' dal-kumpaniji jiġu finalizzati mhix kwistjoni ta' għax qed jibża il-Ministru. Kien f'dan il-ħin li qam jintervjeni Franco De Bono fejn saqsa jekk apparti l-NSO l-informazzjoni mitluba tistax tingħata mill-korporazzjonijiet stess. Għaliex allura dawk il-korporazzjonijiet li setgħu jfornu l-informazzjoni huma m'għamlux dan. De Bono qal li l-mistoqsija tal-Oppożizzjoni kienet ċara biżżejjed. Jiġifieri stajna ġejna hawnhekk b'risposta fejn ngħidu isma' tali dipartimenti jew it-tali kumpaniji jew aġenziji lestew ir-rekors tagħhom allura qed jiġu esebiti, l-oħrajn jiddispjaċina ma nistgħux nasebuhom. Minkejja l-intervent ta' Franco De Bono, it-tweġiba min-naħa tal-Gvern baqgħet l-istess, anke meta Karl Mifsud Bonnici kien speċifikament mistoqsi minn Joe Mizzi dwar id-dejn tal-Ene Malta. L-Ene Malta tista' għandek fil-fajl jew taf kemm għandha dejn? L-Onorevoli Karl Mifsud Bonnici. M'għandix din l-informazzjoni fil-fatt. M'għandix l-informazzjoni fil-fajl. Grazzi. Kelli konnejlek, però ma nafx indiċenza propja kemm hu l-ammont.